it-tobba jinsabu dispjaċuti li għal darbohra kellna fatalitajiet ta' sewwieqa vulnerabbli. Dan meta l-Gvern għadu ma waqqafx il-Kummissjoni li kellha tinvestiga l-istat ta' toroq f'pajjiżna. Hekk qalet laqda Doctors for Road Safety ftit tal-jiem wara li sfortunatament l-aħbarijiet kienu dominati minn traċedji u aktar fatalitajiet fit-toroq tagħna. Doctors for Road Safety minn ġdid fakret li dawn l-inċidenti għandhom jiġu investigati b'seta' opposta bilan li jiġi żviluppat Safe System Approach. Is-Safe System Approach hija strateġija li b'mod holistiku tiffoka biex toħloq toroq iktar siguri fejn l-ebda sewwieq ma jitlef ħajtu jew jindarab serjament anka jekk jiżbaljaw waqt is-sewqan. Doctors for Road Safety spjegaw li minkejja li Transport Safety Investigative Commission għadha trid tibda tiffunzjona u ta' sodisfazzjon li l-Pulizija waqfu unit ġdid dedikat għas-sitwazzjoni fit-toroq. Fis-qarrija tobba nnutaw li r-rakkomandazzjonijiet tal-Pulizija wara dawn l-inċidenti bla dubju ta' xejn se jkunu kruċjali għall-awtorità ta' trasport. Huma rringrazzjaw lill-Pulizija ta' din l-inizjattiva u tennew li fiduċja tagħhom fil-professjonalità tagħhom f'dan is-settur. Intant it-talba l-toroq iktar sikuri tkompli ma' sejħa ta' protesta li qed issir mid-dilettanti tal-muturi li qed jitolbu biex mod immedjat jiġi installat materjal preventiv mal-barriers tat-toroq li huma ta' periklu kbir għas-sewwieqa tal-muturi. Fit-tmiem il-ġimgħa f'Lisla kellna sewwieq ieħor ta' mutur li miet traġikament. Dan filwaqt li kellna vittma oħra li tilef ħajtu f'ħalfar wara li trailer tiegħu għal xi raġuni mexa għal fuqu u nqabad taħtu.